Fid-dawl tal-aħħar żviluppi dwar il-coronavirus bl-ewwel każ pożittiv irrappurtat f'pajjiżna, il-kap tal-Oppożizzjoni u tal-Partit Nazzjonalista Adrien Delija tenna l-kooperazzjoni tal-Oppożizzjoni lill-Gvern fl-interess nazzjonali. Waqt intervista fuq Net FM, Adrien Delija appella wkoll għal bżonn ta' kampanja usa ta' informazzjoni u tarif b'lingwaġġ li jinftiem minn kulħadd ħalli naraw li dan il-virus ma jkomplix jinxteret. Importanti li bħala pajjiż aħna nirreaġixxu b'mod serju, kompost, informat, kemm jista' jkun l-oppożizzjoni qed tieħu l-attitudni illi dak kollu li nistgħu nagħmlu aħna nikkoperaw, nagħtu wkoll daqqatit għax fejn hemm il-mart dik titlob is-serjetà u l-maturità politika. Adrien Delija qal li l-poplu jistenna aktar serħan il-moħħ fosthom anke b'monitoraġġ aktar qawwi fiż-żoni ta' tluq u wasliet minn u lejn Malta. Fl-istess waqt il-kap tal-Partit Nazzjonalista appella lil kulħadd biex isegwu l-pariri li qed jingħataw regolarment mill-awtoritajiet tas-saħħa. Huwa importanti li kemm is-soċjetà kif ukoll il-Gvern l-Oppożizzjoni u kull min qiegħed f'pajjiżna jagħmel il-parti tiegħu biex nimxu skont dak li huma il-pariri tad-Dipartiment tas-Saħħa, tas-Suprintendenza tas-Saħħa u ma nippanikjawx għax il-paniku fih innifsu iġib il-problemi inerenti. Sa minn meta bdew ħerġin l-ewwel dettalji dwar il-COVID-19, l-Oppożizzjoni Nazzjonalista mill-ewwel esprimiet fiduċja fil-ħidma tal-professjonisti involuti. Fl-istess waqt appellat lill-Gvern biex jagħti ir-riżorsi kollha meħtieġa.